Fl-aħħar jiem fuq fom ħafna persuni kien hemm il-każ tal-qtil tal-qtates fil-Mosta, dan wara li persuna tressaq il-qorti. Fuq kollox għammu ħafna mistoqsijiet dwar il-kundizzjonijiet mentali ta' min jagħmel atti bħal dawn. Huma kummenti li jħassbu jdejqu lil persuni li jaħdmu ma' pazjenti b'mart mentali. Filwaqt li ma daħalx fil-każ u enfasizza li qiegħed jitkellem b'mod ġenerali, Holger Saliba, Operations Manager tar Richmond Foundation, stqar li l-mart mentali mhux neċessarjament iwassal għal imġiba vjolenti. Il-fatti, ir-realtà juru mod ieħor. Nies li għandhom problemi saħħa mentali normalment jispiċċaw vittmi fis-sitwazzjoni u mhux l-aggressuri. Holger Saliba qalilna li fl-2010 sar studju li juri li 60% tal-Maltin jemmnu li min ibati minn mart mentali jkun vjolenti. Huwa ma jeskludix li jista' jkunu ġieli kien hemm każi ta' persuni b'mart mentali li kienu vjolenti. Le ma neskludix, bħalma ma neskludix illi xi ħadd li ma jkollux problemi ta' saħħa mentali jista' wkoll ikun vjolenti jew aggressiv lejn kreaturi jew nies oħrajn. Holger Saliba qal li kwart tal-popolazzjoni Maltija tgħaddi minn problemi ta' saħħa mentali xi darba jew oħra f'ħajjitha u jsostna li dan ma jfissirx li l-koll ikunu aggressivi. Saliba qal li ħafna drabi nies bi problemi ta' saħħa mentali jieħdu gost fil-kumpanija tal-annimali li jħallu effett terapeutiku pożittiv fuq l-istess persuni. Fuq kollox saħaq li d-dinjità tal-persuna umana għandha tiġi rispettata anke meta jkun ippruvat li l-persuna kommettiet reati kriminali. Naħseb li l-perċezzjoni qiegħda tinbidel, l-istigma fuq il-mart mentali qiegħda tonqos, però naħseb hemm żgur li hemm bżonn ta' iktar edukazzjoni